Il-Kunsill Lokali ta' Ħal-Qormi jippreżenta il-vjaġġ ta' ħajtu. Kitba u produzzjoni ta' Doris Zammit. Il-kompatriot tagħna Giuseppe Muscat Zoppardi twieled fi triq San Bartilmew Ħal-Qormi fl-ewwel ta' Settembru 1853. Meta żżewweġ għamel żmien joqgħod ukoll f'numru 41 fi triq il-Kbira, illum id-Domus Curialis. Huwa studja fis-Seminarju tal-Imdina u fl-Università ta' Malta, fejn ħa id-diploma ta' Prokuratur Legali fl-1875. Aktar tard laħaq President tal-Kamra tal-Prokuraturi Legali. Muscat Zoppardi studja sew il-Latin u anke l-lingwa Taljana, tant li aktar tard fil-ħajja tiegħu kien eżaminatur ta' dan l-sien fl-Università. Fil-31 ta' Jannar tal-1887 huwa żżewweġ lil Antonja xebba kunjoma Fenek minn Bormla. Minn dan iż-żwieġ kellhom 7 wlied: Leo, Ugo, Oscar, Ivo, Lea, Gino u Pio. Probabilment għaliex kienu influenzati minn missierhom, Ivo u Gino ħarġu kittieba wkoll. Ivo baqa' mfakkar bħala wieħed mill-akbar propagandisti tal-Malti fl-Eġittu u f'Malta, partikolarment bir-romanz ta' detective Bendu Muscat. Min-naħa l-oħra, Gino jibqa' magħruf għall-ġurnaliżmu u għall-bosta drammi u romanzi fosthom Anġli tan-Niket. Sussegwentement, Gino kien strumentali biex twaqqaf ukoll il-Premju Letterarju Midalja tad-Deb Giuseppe Muscat Zoppardi. Illum l-Akkademja tal-Malti ta' kull sena, propju nhar jum l-Akkademja tal-Malti fl-14 ta' Novembru, tagħti Midalja tad-Deb ġieħ l-Akkademja tal-Malti. Ix-xogħol letterarju ta' Giuseppe Muscat Zoppardi jinkludi varjetà ta' kitbiet fosthom sonetti, romanzi, poeżiji, reċti, biografiji u traduzzjonijiet. Fl-1870, meta kien għadu lanqas għal 17-il sena, Giuseppe Muscat Zoppardi kiteb l-ewwel poeżija tiegħu bit-Taljan, sonett stampat b'dedika li Reverendu Dun Manuel Paċ. Dan kien l-ewwel minn bosta sunetti oħra. L-ewwel kitba tal-proża tiegħu kienet Il-ħajja ta' San George li kitibha fl-1874 u li kienet maqluba mit-Taljan. Mal-impenji tal-kitba li kellu taruhu wkoll għall-politika lokali, meta fit-8 ta' Settembru 1919 sar kunsillier tal-poplu għar-Raba Distrett. Giuseppe Muscat Zoppardi inħatar membru mhux uffiċjali tal-Kunsill Eżekuttiv. Ta' min isemmi li fil-kamp tal-ġurnaliżmu fl-1878 kien strumentali biex beda joħroġ l-ewwel ġurnal bil-Malti li kien iġib l-isem ta' In-Naħla Maltija. B'dan il-pass importanti fil-ġurnaliżmu witta triq għal ġurnali u rivisti oħra fosthom Is-Salib, Il-Ħabib u Il-Malti li ħareġ fl-1925. Matul iż-żmien huwa anke ikkontribwixxa f'pubblikazzjonijiet oħra bħal Id-Dawl u L-Ħabbar Malti. Fil-vjaġġ tal-ħajja tiegħu insibu wkoll li Giuseppe Muscat Zoppardi kiteb il-librett tal-opera Simonetta b'mużika tas-surmast Emanuel Bartoli. Ta' min irid jgħid li l-imħallef Michelangelo kiteb il-lirika tal-opera Frażir b'mużika tas-surmast Paolino Vassallo, imsejsa fuq ir-romanz Susanna li huwa wkoll ta' Giuseppe Muscat Zoppardi. Giuseppe Muscat Zoppardi kien involut b'mod attiv fil-ħajja soċjo-kulturali, tant li fl-1875 fl-età żagħżugħa ta' 22 sena insibuh imniżżel bħala segretarju tas-Soċjetà Filarmonika Pinto ta' Ħal-Qormi. 5 snin wara fl-1880 huwa kiteb il-versi tal-ewwel innu f'ġieħ San George. Huwa kien ukoll president tal-istess soċjetà mill-1906 sal-1917. Il-poeżija tiegħu kienet għanja sew fil-vers u kemm fl-għajdut kif ukoll fil-ħsibijiet.
Fl-1876 kien kiteb u ġabar fi ktieb wieħed il-poeżiji bit-Taljan bl-isem ta' Versi. Magħhom insibu wkoll 4 poeżiji bil-Malti f'taqsim għaliha, Poeżije in Vernacolo. Fil-waqt li kien qani fil-poeżija, xejn anqas kien fil-proża. Dan jiġduh ir-romanzi li kiteb, romanzi storiċi patriotti li huma ewlenija fl-ilsien Malti fosthom Toni Bajjada, Viku Mason, Susanna, Ċejlu Tonna, Nazju Ellul u Ċensu Barbara, li 3 minnhom ġew maqluba bit-Taljan. Dawn ma' oħrajn oriġinali huma vera ġawra tal-kitba Maltija. Ir-romanzi ta' José Muscat Azzoppardi kienu ta' xejra popolari blan li jinteressaw lil Maltin u jkatru fihom l-imħabba lejn art twelidhom. Min barra l-kitbiet tiegħu, Muscat Azzoppardi jibqa' msemmi wkoll bħala katalist importanti fil-Malti. Kienu li ħajjar lil poeta nazzjonali Duncan Bsajla u tant oħrajn biex jibdew jiktbu bil-Malti. Traduzzjonijiet ta' Muscat Azzoppardi jinkludu fost l-oħrajn Pawlu Xara, La Rusa tal-Mosta u l-ħalli li tajjeb. Fost il-kitbiet tiegħu insibu wkoll dawk reliġjużi, fosthom il-Quddiesa li għalija l-Qaddis Papa Piju 10 kitiblu ittra bidejh stess. Il-Qasar tal-Madonna, il-Missal, l-4 Vanġeli u l-Ktieb tal-Apostli ta' San Luqa, dawk kollha kienu maqluba mill-Latin. Għal-kitbiet u attivitajiet reliġjużi tiegħu, José Muscat Azzoppardi ġie onorat darbtejn mill-Papa Piju 10, l-ewwel bil-Midalja Pro Ecclesia e Pontefice, imbagħad bil-Midalja Benemerenti. Fl-14 ta' Novembru 1920, 103 snin ilu, grupp żgħir ta' nies waqfu l-għaqda tal-kittieba tal-Malti. José Muscat Azzoppardi kien wieħed mill-ewlenin li waqfu din l-għaqda u kien l-ewwel president tagħha. U żamm din il-kariga sa mewtu u nissel fiha ħeġġa u ħrara fil-waqt li nefaħ fiha n-nifs tal-ħajja. Din l-għaqda mid-den ta' Muscat Azzoppardi u msoqqija mill-ħrara ta' qalbu rabbiet l-eruq, kibret u mxiet il-qudiem, akkwistat seta' u ġieħ bris l-ilsien Malti u l-letteratura Maltija. L-għaqda kittieba tal-Malti, illum magħrufa bħala l-Akkademja tal-Malti, għadha tiffunzjona bl-istess qan u ħeġġa li kien waqqafha José Muscat Azzoppardi, dak li tippromuovi u tkabbar l-ilsien Malti u aktar. Kien ukoll l-ewwel editur ta' rivista perjodika tal-għaqda Il-Malti li għadha toħroġ sal-lum mill-Akkademja tal-Malti. José Muscat Azzoppardi miet il-Belt Valletta fl-4 ta' Awwissu 1927 fid-dar fejn kien joqgħod dak iż-żmien preċiżament fuq is-sur ta' taħt Santu Wistin li jiġi kantuniera ma' triq Santa Luċija faċċata ta' Taslima. Isem José Muscat Azzoppardi ma jistax jintesa għaliex ix-xogħol tiegħu ma jintemm qatt. Fi kliem Ninu Cremona. Il-bniedem kbir ħalli opri kbar u ismu jibqa' marbut ma' ħidmietu fil-milja ta' snin. F'din is-sena elu il-170 sena minn twelidu, isem José Muscat Azzoppardi u miżmum fil-ġieħ u fil-qima tan-nazzjon tagħna. Għax bħall-opri kollha artistiċi, ix-xogħlijiet ta' José Muscat Azzoppardi jiswew aktar ma jgħaddi żmien. Imma barra l-opri tiegħu tibqa' l-figura tiegħu, figura ta' bniedem kbir, sinċir, ħanin, għaref u onest, bniedem benemeritu ta' pajjiżu. Feluq il-140 sena mit-twelid ta' José Muscat Azzoppardi, il-qrima ta' uġieħ lil dan il-kompajżan tagħna Ormi billi inawguraw monument tiegħu. Dan il-monument tpoġġa kif kien xieraq f'misraħ il-kittieba. Dan kien il-kavallier José Muscat Azzoppardi li għalkemm m'għadux magħna ħallilna wird biżżejjed warajh biex niftakru fih. Fi kliem Ninu Cremona. Sakemm f'din l-art tagħna jibqgħu nies galantomi, nies li jħobbu lil pajjiżhom, nies li jarfu s-sabiħ, il-kavallier José Muscat Azzoppardi jibqa' mbierek, imweġġaħ u meqjum.
Mhux tab xejn li wara li tħabbret il-mewt tiegħu Giuseppe Muscat Azzoppardi ġie meqjus bħala missier il-letteratura Maltija. U ħafna kienu dawk li faħruh u faħru x-xogħol tiegħu anke wara mewtu.